Tiċċaqlu ux minna u komplu fitxu, aħna semmurnu l-ċekjaw l-flats l-ohra. Inġ, Jeffrey, iċċekja jess, fil-aħna t-raw fuq. Għanni ximma. Simon, Simon. Rajt waħda mara u isfel, għalt li ma daħat minn awta. Żgur ma niżilx u isfel. Fuq il-bejt li tkun bil-fors. Madam, orot bidek molli għal fuq, issa. Għatlek oħroġ bidek molli għal, issa. Stavetilkom. Meta mortu tkellmu sħabha l-iskola, semma xi ħadd li forsi sebek li se tiltaqa' ma' xi ħadd jew kellha mhux imkien? Le, le. Tlifna ħafna ħin żgur. Issa naftit. Kien hemm tifel għalilna xi ħaġa, ma somma ta' ma tantx kienet tagħmel sens. Ma x'kienet? Qalli kellha tmur ħdejn Michael. Greg? Ejja. U fejn? Semma xi ħaġa l-basket. Limited tal-rabat. Limited tal-rabat? Ħad dingli limited tal-rabat? Dingli? Jew il-busket. Thank you.
minn fejnit bil-mod bidejk mogħlijin li fuq. Ej, enta mish kbarijiet. E tismani? Nisda l-arbaijiet. Ej, ej. Ismani, ej. Nisda l-dikla. Għalli kollox fidej, nisda njaħdu b-sibahna. Nisda l-arbaijiet. Daddi jak minu sabija? Int. Ndejem int kont.
naflit.